fiċ-ċentri tal-qdiet u l-movimenti li għandna il-Knisja. Qabel ma l-kelma talla ssib posta fid-dinja, il-kelma talla trid issib posta fil-Knisja. Jekk il-Knisja fiċ-ċentru tagħha mhijiex il-kelma talla, allura hemm l-opinjonijiet tagħna. U allura aħna spiċċajna l-istess kif inhi d-dinja. Kulħadd kif jaħsibha u kulħadd li jaħseb li għandu dritt għall-opinjoni tiegħu, int għandi dritt tal-verità fil-verità. U kulħadd jaħseb li tiegħu huwa tajjeb u tiegħek mhux bil-forsi huwa tajjeb. Aħna fil-Knisja u għalhekk il-Knisja tistona fid-dinja, għalhekk il-Knisja tidher jgħidulna li maħniex tolleranti, jgħidulna li aħna dittaturi, jgħidulna li aħna rridu nimponu, għax il-kelma talla hija verità. U l-verità ma tilabx magħha anke jekk iddejqek u tweġġek, u xi drabi anke fil-Knisja għandna bżonn nindaħlu mill-ġdid il-verità tal-kelma talla. Il-Knisja għandha bżonn purifikazzjoni minn ġewwa. Il-Knisja għandha bżonn konverżjoni minn ġewwa. Il-Knisja għandha bżonn konverżjoni mill-qiegħnet. Il-Knisja għandha bżonn titbiddel minn ġewwa eżistieħi. Għandha bżonn il-Knisja kif kienet Ġesu mal-Apostli fiċ-ċenaklu li ħaslilhom saqajhom. Il-Knisja għandha bżonn li tindem, il-Knisja għandha bżonn li tikkonverti meta tgħid il-Knisja. Qed ngħid aħna il-poplu ta' Alla li m'għamdin maqudin mas-saċerdoti mal-isfiqiet tagħna mal-Papa. Il-kol kemm aħna. Għandna bżonn din il-bidla li npoġġu l-kelma talla fin-nofs u fiċ-ċentru tal-ħajja tagħna. Ħa nsaqsi ftit mistoqsijiet prattiċi dwar din il-kelma. Fil-Kunsill Pastorali Parrokjali, il-kelma talla hija fiċ-ċentru. Fit-tmexxija tal-qdiet u l-movimenti li inti tagħmel parti minnhom, il-kelma talla hija fiċ-ċentru. Fil-ħidma li inti tagħmel, il-kelma talla hija fiċ-ċentru fil-Knisja. Ixini, tista' tkun is-sakristan, tista' tkun dik li taħsel il-Knisja. Tista' tkun dak li jagħmel l-atta karità, tista' tkun dak li jaqra fil-quddiesa, tista' tkun dak li jqalben, tista' tkun dak li jmur jara l-mordi, dak li qed fil-Kummissjoni Djakunija, is-segretarju u s-segretarja tal-Kappillan, inċed tagħmel fil-Knisja. Anke kint il-Kappillan u s-saċerdotu l-isqof. Il-kelma talla hi fiċ-ċentru tal-Ministeru tiegħek. Jekk le, isimgħu x'jgħidulna l-isfijiet. Irridu narfu b'onestà li ħafna ħidmiet tagħna li ma jitilqux mill-kelma talla u li ma jwaslux għaliha huma biss sforzi inutli li jtaqlu u mhux jgħinu il-mixja edukattiva tal-poplu tagħna u l-formazzjoni sranija tagħna. Jekk dak li qed tagħmel int fil-Knisja ma jitlaqx mill-kelma u ma jwassalx għall-kelma, inti sforz inutli li jtaqqal. ċara u tonda, anke jekk ma toġbokx. Tista' tkun il-kappellan tal-parroċċja ħabib. Jekk dak li qed tagħmel int ma jitlaqx u ma jwassalx għall-kelma talla, int li qed tagħmlu huwa sforz inutli li jtaqqal il-Knisja. Tista' tkun int li qed tmexxi għaqda ta' talb, komunità reliġjuża. Int jekk mhux jitlaq u jwassal għall-kelma talla huma sforzi inutli li jtaqlu. Dan ir-randan għandna l-gazz u l-kuraġġ li nieħdu l-kelma tal-isfiqiet tagħna bis-serjetà u nikkonvertu fejn maħniex impoġġu l-kelma talla fiċ-ċentru. Jekk għandna inizjattivi pastorali, jekk għandna inizjattivi fid-dijoċesi, jekk għandna inizjattivi fl-qdiet, jekk għandna inizjattivi fil-parroċċja li mhumiex jitilqu mill-kelma, imma jitilqu mill-pika. Mill-pika bej qaddisu ieħor. Mill-pika bej gażinu ieħor. Li qed jitilqu mill-pika bej partitu ieħor fl-istess raħal, fl-istess komunità parrokjali. Jekk qed jitilqu minn hemm għandna l-gazz nitilquhom. Għax dawn huma biss sforzi inutli li jtaqlu. Li jtaqlu li l-Knisja taħalluha marbuta, mhux jagħtuna l-libertà biex nagħmlu dak li għandna nagħmlu. Għandna l-gazz nikkonvertu u nitilquhom dawn l-affarijiet. Għax hekk le, din il-kelma li tawna l-isfijiet minn waħda daħlet u minn oħra ħarġet għal xejn. U jekk nemmnu din hija kelma talla li qed tagħtina llum, irridu nagħmlu xi ħaġa dwarha llum. Għalunna li urġenti l-isfijiet tagħna. Din l-urġenza nħossu aħna jew ħanibqu mixjin kif aħna, jew din l-ittra pastorali diġà għaddew 3 ġimgħat minna jew kemm għadda żmien u daqshekk ġa taret mar-riħ. Jew dak li ma jfisser xejn u nibdew minna l-ewwel is-saċerdoti reliġjużi. Aħna li qrajnija, aħna li qrajnija f'isem l-isfijiet tagħna. X'hemm bżonn inqaċtu l-barra li mhux ġej mill-kelma talla. Għaliex jekk maħniex nibnu madwar il-kelma, allura din nibnu madwarna nfusna. Il-ħidma tagħna fil-Knisja issir ħidma imperjali.
biex jiena nkabbar l-imperu tiegħi, nkabbar il-fama tiegħi, nkabbar l-ego tiegħi, nkabbar li l-nifsi, nqeda bin-nies fil-Knisja. Ma nkunx aktar għaddej nibda nsir is-sit il-padrun, aħna għaddejja tal-kelma. Anka bħala saċerdoti reliġjużi aħna għaddejja tal-kelma, il-kelma li fiċ-ċentru, x'il-kelma l-persuna ta' Ġesu. Hija sfida li poġġuna l-isfijiet, li hemm bżonn noħduha b'serjetà kbira biex nagħmel ħafna enfasi fuqha. Jalla ma tkunx kelma li titlaq f'reku u tispiċċa tirma r-rieħ eżistijaj. Għaliex nibżaw nisimgħuha, nibża nagħmlu xi ħaġa dwarha, ma rridux niskomodaw lil nfusna, ma rridux nammettu li fallejna f'ċerti affarijiet. Ma rridux nammettu li żbaljajna, imma rridu nattu li żbalji tagħna, li rridu nikxfuhom ħalli neħelsu, ħankunu nies liberi, il-verità teħliskom għalilna Ġesu. Hija kelma eżistijaj li tixċaqlaqna mill-iħnet fil-Knisja. Jekk il-kelma tal-Alla mhix fiċ-ċentru, allura inwarbu, nikkonvertu u niġu lura mebdula, ħabboġu lila fiċ-ċentru. Għaliex maħbu minn tiegħi. Jekk il-kelma tal-Alla mhix fiċ-ċentru, allura min fiċ-ċentru. U kemm ħandumu nagħmlu sforzi inutli li taqlu. M'għandniex eżempji biżejjed eżistijaj. M'għandniex ċirkustanzi li donna tinsibuha diffiċli biex noħorġu minnhom minħabba żbalji li saru fil-passat. Ħantaqlu l-Knisja tal-lum bi sforzi inutli għax ma nkunux qegħdin nibnu fuq il-kelma. U li nibnu fuq il-kelma tal-Alla mhux biss ġifieri letteralment immorru għall-Vanġelu, imma l-kelma tal-Alla li hija ħajja llum il-ġurnata, l-kelma tal-Alla ġifieri nibni l-isforzi tiegħi, nibni mhux fuq il-kapaċitajiet tiegħi, nibni fuq il-qawwa tal-kelma tal-Alla, nibni fuq il-qawwa tal-kelma tiegħu. Allura l-ħidmiet tiegħi anke pastorali qed nibnihom fuq l-isforzi umani jew fuq l-isforz tal-Alla, fuq il-qawwa tal-Alla. Kemm għadna nemmnu fl-interventi tal-Alla eżistijaj? Kemm aħna miftuħa l-interventi tiegħu fil-ħidma tagħna? Kif Ġesu kien jagħmel mal-apostli huma marru jipritkaw, jgħidilna l-Evanġelu ta' San Marku għal Ġesu tal-Sema, u hu kien iwettaq il-kelma tagħhom bil-qawwa tal-mirakli. Ħaġa li jagħmluha flimkien, aħna ma nagħmluhiex għal Alla, aħna nagħmluha ma' Alla, kif jgħid San Pawl, aħna ħaddiemha ma' Kristu. Kemm aħna miftuħa eżistijaj? Għax dak li tfisser aħna li tibbaża fuq il-kelma tal-Alla, tibbaża fuq il-qawwa tiegħu mhux fuq il-qawwa tiegħek. Aħna maħniex hemm biex nagħmlu suċċess fil-Knisja. Aħna hemm biex inkunu fidili lejn il-kelma tal-Alla, anke jekk mhix popolari, anke jekk nissalbu, anke jekk isalbuna, anke jekk inkunu l-martri tal-lum. Aħna l-fideltà li rridu nfittxu eżistijaj, mhux nibnu fuq nfusna, imma nibnu fuq din il-kelma. Naflu kliem ibes, però dak li għandna bżonn. Dak li għandna bżonn, u ma nistgħux naħdu għalajtli. Hemm bżonn niċċaqalqu eżistijaj, hemm bżonn niċċaqalqu. Ma nistgħux nibqgħu kif aħna. Fil-Knisja għandna bżonn skossjatura waħda A1 internament minn ġewwa biex il-forzi tagħna jerġgħu jmorru lura konċentrati fuq il-qawwa ta' Ġesu u mhux fuq il-ħafna affarijiet li aħna kkakmajna bihom matul is-sekli, matul is-snin. Hija din il-purifikazzjoni, hija l-konverżjoni, hija bidla interna li għandna bżonn. Flimkien mal-kelma tal-Alla eżisti l-isfiqiet tagħna jpoġġulna il-Knisja bħala u għallima. Hija għaliex hija qalba miftuħa l kulħadd li min rid jisma' din il-kelma l-Knisja ma tista' tċaħdu minna l-ħadd, però l-Knisja għandha anke id-dmir u l-awtorità li tgħallem. U dinha forsi hija xi ħaġa li uħud tortom illum, ġifieri Knisja all-right, nieħdu pjaċir biha imma li toqgħod tallimna, toqgħod tindaħlilna, toqgħod tgħidilna x'inhu tajjeb u ħażin, dinha ma toġobniex. Ma toġobniex x'kuntant anke għalilna fil-Knisja stess, u forsi ma toġobx iktar anke lis-soċjetà, ma kif jgħidulna l-isfijiet tagħna hija l-kelma tal-Alla li l-Knisja tgħaddilna li kif jgħid San Pawl fit-Tinitra tiegħu l-Timotru trid tallem iċ-ċanfar twiddeb u trawwen fis-sewwa. Tallem iċ-ċanfar twiddeb u trawwen fis-sewwa. Aħna fuq għal rridu nibbażaw fil-ħajja tagħna eżisti. Jekk maħniex se nibbażaw fuq hekk, kull Knisja għandha dmir u responsabilità li tallimna twassilna din il-kelma fiċ-ċirkustanzi tagħna llum. U hekk nixtieq nagħmel mistoqsija lina l-koll f'dan ir-randan. Hekk kemm aħna qegħdin niftħu widnejna għat-tagħlim tal-Knisja eżisti. Mhux it-tagħlim tal-Knisja llum il-ġurnata, flok inqisuh bħala tagħlim illi huwa verament dak li jinterpreta l-Vanġelu li jagħtina l-ħajja. It-tagħlim tal-Knisja sar l-iktar ħaġa biex aħna noqogħdu niddiskutu u nikkontestaw. U isna noħorġu tal-heroes għax ma naqblux ma' tagħlim tal-Knisja u xi drabi anke saċerdoti li jagħmlu din il-ħaġa, ishom iridu joħorġu kontra t-tagħlim tal-Knisja.
Noqgħdu attenti eżisti għaliex hemm il-vuċi ta' Alla wara dan kollu fit-tagħlim ta' Knisja. Il-Knisja li lila, mu speċjali l-istijiet marrutin mal-Papa, ġiet mogħtija lilhom is-seta l-awtorità r-responsabilità l-Ministeru Karizma jidher trid illi waslunna l-kelma ta' Alla u jinterpretaw żminijiet tal-lum. Imma nixtieq illi nagħmel anke enfasijiet istejn riflettu li jekk il-Knisja fl-awtorità uffiċjali tagħha għandha responsabilità li tagħmel din, anke aħna bħala nsara, aħna bħala saċerdoti, aħna l-ewwel dmir tagħna u li nwasslu din il-kelma l-verità tagħha u li nwasslu wkoll it-tagħlim tal-Knisja mhux l-opinjoni tagħna. Ma jfissirx li ma nirriflettux, ma jfissirx ma niddialogawx. Imma dak li hu t-tagħlim tal-Knisja ma jfissirx li aħna waqgħu ħaċċajt jew ma nagħtux kasu, jew nagħlmu l-idea tagħna u mhux dak li tagħlem il-Knisja. Jiġifieri noqgħdu ħafna attenti eżisti fi żminijietna li inħawdu in-nies li ma nagħmlu xejn tajjeb meta nagħmlu hekk għax aħna